Fit-8 minuta, Valletta fetħu l-iskor. Fl-ewwel azzjoni tal-logħba kien tentattiv ta' Michael Mifsud li der destinat tal-barra. Romeo Ramau żamm il-ballun u cross lejn Santiago Malano li skurja fl-asta vojta. Bikirkara ġabu dro. Min cross Mixxelluk kien Nikola Vukanac li rċieva tajjeb u b'xut fil-baxx bid-dawra qeleb il-Bartkus. Iżda mhux biss l-Stripes temmew taqsima minn fuq. Kif minn ballun minn lemin, Dimitrov komplejn Bubalovic li antiċipa l-Bartkus u skurja l-gol tal-vantaġġ. Il-Beltin ġabu dro fl-74 minuta. Meta minn Costa Ramau daqqa ta' ras ta' Resnevicius ġabet lil Maximiliano Velasco waħdu li mill-viċin qeleb il-Bonello. Iżda Valletta damu l-gawdu dro bis minuta kif ir-refri Mario Apap ordna penalti għal fawl ta' Ramau fuq Dimitrov. Mill-penalti inkarga ruħu Edward Herrera li jeleb il-Bartkus għat-tielet darba. L-iskor ġiġin daqs fit-80 minuta. Meta Maximiliano Velasco ħavantaġġ minn indeċiżjoni fid-diviża Karkariża u jeleb il-Bonello b'xut ta' rokna. Mil-11 metru, l-istess plejer poġġa l-xranz in-naħa l-oħra tal-ballun. Pembroke fil-vantaġġ. Mil-11 metru, Ertan Azzopardi eleb il-Kaler Cremona b'xut ċentrali b'saħħtu.